Minkejja li Moody's bidlet l-opinjoni tagħha fuq pajjiżna l-waħda negattiva, l-Prim Ministru Lorenz Gonzi reġa' qal li s-sitwazzjoni ekonomika ta' pajjiżna tinsab fis-sott. U allura x'ma tiftaħarx, x'ma tkunx gburi, ħadd ieħor inaqqas u aħna nikkonsolidaw. Tkellem dwar il-ħolqien tax-xogħol f'pajjiżna u qal li saħansitra anke l-pensjonanti qed jirrifjutaw il-pensjoni tagħhom biex minflok ikomplu fid-dinja tax-xogħol. Minkejja li fost oħrajn hemm eluf ta' pazjenti jistennew fuq il-waiting list biex jagħmlu operazzjoni, il-Prim Ministru ddeskriva l-Isptar Mater Dei bħala wieħed mill-aqwa fl-Ewropa. Illum mhux niftakar, illum niftaħar li għandna wieħed mill-aqwa sptarijiet fl-Ewropa, grazzi mhux għall-binji biss. Spikka wkoll id-diskors tal-Ministru George Policino li ddeskriva s-servizz ġdid tal-karozzi tal-linja bħala rivoluzzjoni. Wieħed mill-bidliet kbar li se jkun għamel dan il-gvern hija bis-sistema tat trasport pubbliku li ħafna gvernijiet qalu ħajamluha qabel imma m'għamluhiex. Aħna għamilna rivoluzzjoni. Ftit jew wara li l-Kamra tal-Kummerċ Ewropea qalet li n-nuqqas ta' investiment barrani u l-qat huma l-akbar żewġ diffikultajiet f'Għawdex, il-Ministru Giovanna De Bono ddikjarat li l-impjiegi f'Għawdex qed jiżdiedu. Minn meta pajjiżna issieħeb fl-Unjoni Ewropea sa frar ta' din is-sena, l-impjiegi f'Għawdex żdiedu b'7.4%, l-istess rata illi żdiedu wkoll anke f'Malta. Għal kontrarju tal-kritika qawwija li kultant nisimgħu illi forsi hemm anke problemi partikolari. Waqt id-diskussjoni fuq il-fosos tħabbar li l-Parlament jista' jiltaqa' qabel iż-żmien biex jiddiskuti s-solidarjetà ma' pajjiżi li bħal Libja jinsabu fi kriżi.